Jekk Robert Abela jrid verament jikkonvinċi lill-poplu li jrid bidla għal dan il-pajjiż, irid jinsa l-kontinwità li kien wieħed meta ħaf idejh it-tmexxija tal-pajjiż minn idej Joseph Muscat. Hekk jistqar l-editorjal tat-Times li janalizza dak li jagħmel Abela fit-22 xahar li ilu Prim Ministru. L-editur jikteb li bħal maħuta minn rasa tinten, Robert Abela għandu jagħti ħarsa sewwa lejn dak li jeħtieġ isir u issa jimxi mill-kliem għal fatti l-aktar billi jiżgura li l-istituzzjonijiet jitħallew jaħdmu kif suppost. Minkejja li Abela rnexxielu minn hawn u minn hemm imexxi fi żmien tal-pandemija u falla kompletament fejn jidħol it-tibdil li kien wieħed fil-bidu ta' tmexxija tiegħu, jgħid l-editorjal. It-Times tirreferi għall-assassinju kodard ta' Daphne Caruana Galizia li fl-aħħar mill-aħħar spiċċa ta' vuċi aktar b'saħħitha u li kienet l-irvina ta' Joseph Muscat u sħabu. L-editur jgħid li Abela għamel ftit bidliet kosmetiċi biex jidher li qed jindirizza n-nuqqasijiet elenkati fejn tidħol is-saltna ta' dritt, imma ħafna drabi din l-amministrazzjoni tidher li hija biss verżjoni ftit aktar dgħajfa minn ta' qabilha. Il-frustrazzjoni ta' assoċjazzjonijiet u unions ta' minħaddem għal mod kif il-gvern qed jassorbi l-ħaddiema tal-privat ftit qabel l-elezzjoni u li qed toħloq problemi ġodda għan-negozji u l-fatt li x-xandir nazzjonali qed jibqa' maħtuf mill-gvern u taħt idejn ministru b'dell tqil immens fuqu kienu temi oħra li semma dan l-editorjal. L-editorjal jgħid li huma biss dawk li lebsin qamat politiku li mhux jaraw kif il-membri tal-gvern għadhom qed jiddefendu lil Conrad Mizzi. Forsi Abela qed jistenna l-verdett tal-elezzjoni bit-tama li vot qawwi favorih ikun jista' jsaħħu imma jkompli jgħid l-editorjal ikkalkula r-riskju li l-mażriet li għandhom dawr il-monqu jistgħu ikomplu jitqalu. L-editorjal jagħlaq bid-dikjarazzjoni li Abela qatt irid juri verament li hu Prim Ministru ta' Malta u mhux sempliċement mexxej tal-Partit Laburista.